Fadal biss ftit mal-konkors Kanzunetta Indipendenza, konkors li jiġbor it-talent Malti fejn il-parteċipanti kantaw kanzunett oriġinali bil-Malti miktubin minn kompożituri u awturi lokali. Il-konkors organizzat minn Net Media se jkun qed jilħaq il-qofol tiegħu il-ħadd 8 ta' Ġunju u se jippreżenta 20 kantant u kantanta f'dar il-Mediterran għall-konferenzi fil-Belt Valletta. Net News tkellem ma' Joseph Fitzpatrick illi spjegana li l-preparamenti ilhom li bdew minn April fejn kompla jispjega li kienu 91 parteċipant illi sottomettu l-kanzunetti tagħhom illi imbagħad għaddew għal diversi fażijiet. Il-preparamenti ilhom li bdew minn April li għadda meta ħarġu l-sejħa l-applikazzjonijiet fejn kellna 91 kanzunetta sottomessa, naturalment minn hemmhekk għaddew għal fażi li jmiss tat-tieni fażi eliminatorja meta kantaw quddiem ġurija esperta li minnhom naturalment għandna l-20 finalist li se nkunu qed nisimgħuhom nhar il-ħadd li ġej. Intant Joseph Fitzpatrick spjegalna wkoll li fl-aħħar jiem qed jilħqu l-qofol tagħhom il-preparamenti tal-kantanti u anke tal-ħaddiema kollha ta' Net Media. Naturalment issa jilħaq il-qofol tiegħu ix-xogħol ta' dawn l-aħħar nistgħu ngħidu xi mat fejn bdew il-preparamenti uffiċjali min-naħa tal-kantanti kif ukoll naturalment mill-lat tekniku ta' Net Television. Ix-xogħol naturalment issa jkompli jiffinalizza ruħu biex nerħat ingawdu serata mill-isbaħ li wara kollox inkunu qed nagħtu l-importanza lil-lingwa Maltija. Christine Haber, Eileen Montezin, Veli Rivella u Luis Tedesco se jkunu l-preżentaturi tal-konkors Kanzunetta Indipendenza ta' din is-sena. Wieħed jista' jakkwista l-biljetti tiegħu minn fuq showshappening.com jew mid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.